Għal żmien twil fil-Belt Valletta kienet teżisti l-kultura li residenti jużaw l-ilma tax-xita għal bosta ħtiġijiet ta' kuljum. Iżda skont studju kkommissjonat mill-Fondazzjoni Valletta tmintax jidher li 5.2% biss ta' djar jużaw l-ilma tal-bir. Dan anke jekk fil-Belt hemm ħafna aktar bjar. L-istudju tal-idrologu Marco Cremona jgħid li huwa evidenti kif l-ispejjeż li jinvolvu biex ikunu riabilitati dawn il-bjar huwa fattur li tixekkel ir-residenti milli jużaw dil-faċilità. Iżda ftit huma li jafu li jeżistu skemi li jgħinu f'dan ix-xogħol. Dawk li ma jużawx l-ilma tax-xita sostew li m'għandhomx aċċess għall-bir jew li huwa maħmuġ u anke minħabba biża' li jista' jkun ikkontaminat mid-drenaġġ. Jidher li l-Beltin jużaw l-aktar ilma tax-xita biex isaqqu l-pjantija, sul-art, il-ħwejjeġ u l-karozzi. Ftit huma li jużaw l-ilma tax-xita għax-showers, għat-tisjir u għax-xorb. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni 2018 Ġejsim Mikallef qal li l-Fondazzjoni tiffoka fuq ir-riġenerazzjoni kulturali u ekonomika fil-waqt li tikkontribwixxi titjib ambjentali u ekoloġiku. Għalhekk ħabbar li għat-tieni sena konsekuttiva se jittella l-Valletta Green Festival bejn id-29 ta' Mejju sal-31 ta' Mejju. Waħda mill-attrazzjonijiet prinċipali waqt il-Valletta Green Festival hija l-infjorata b'aktar minn 80,000 xitla li ġew imkabbra matul l-aħħar 12 ġimgħa mill-Environmental Landscaping Consortium.